Monika, grazzi ħafna talli għacċetajt l-istadina l-VIP lunch. Kif inti? Tajba, u nirangrazza li l-ek tal-istadina, grazzi ħafna. Ovvjament, Veronika, il-parti l-għandek palissa ta' nanna Karla, kullħat jitkellem dwara, kullħat jitkellem fuq iċċaqufa, ġifieri, kif affettwatek? Vera, fil-fatt din it-tieni season ta' dawn l-episodji, fil-fatt is-sena l-oħra għamilna l-ewwel 36 episodju sa' qegħdin fit-tieni season, imma xorta ċaqufa baqgħet fuq il-sin kulħadd. Il-karattru ta' Karla qisu spikka ħafna wkoll. Jiena hawnhekk ħanippreżenta lek il-menu. Għax din il-logħba tal-VIP lunch hija faċli ħafna, tiżel starter minn kursu deżerta fitte. Xara daqxejek, xitħobti. Minti taf li ġej saj fuq da fuq dita. Ma xarta t-istati koll laffari. Xarta t-itti koll. Anzi, t-itti koll iktar ta' spissu. Suppost jina u jina zaqqija ġifri kull saħtajni koll. X-stati hu starter? Mela, bħala starter, nieħu mushrooms in garlic. Tajjeb, mela mushrooms in garlic huwa l-ewwel plat ta' Veronika. It-tieni plat. Bitċalaħam, kultant ma tagħmilek x'ħażin, hux vera daqsxejn sostanzi għandi bżonn. Tajjeb, alright, bitċalaħam. Mela se nieħu ribaj. Ribaj, tajb kif tixtieqhom sajra? Medium to well done. Medium to well. Tajjeb ħafna. Mela, mela il-platt ta' Veronika huwa il-mushrooms in garlic, ir-ribaj u l-imqared bil-ġelat. Tajjeb, issa ovvjament inti trid tirrispondi l-mistoqsijiet kollha li x'hekk ma tirrispondixxi mistoqsija. Nibqa' bil-ġuħ. Nibdew innaqsu. Tajjeb, mela ħanibdew issa, ħames minuti telqu proprju issa. Tlaqna. Okej. X'hemm. Mela, l-imħabba. Ovvjament inti nafu li inti miż-żewġa l-imħabba imma. L-imħabbija kollox f'ħajti. Ma l-ewwel sir taf meta ntqajt ma' ġew li kien ir-raġel l-ħadd iż-żewġ. Naħseb iva, tax l-ewwel darba li rajtu ħadd grazzjam jew il-ġew jiena. Ma bsarx li se jkun ir-raġel tiegħi naturalment, però mill-ġew tqajt miegħu fejn konna nirreċtaw meta kont għadni żejra tal-parroċċa. L-ewwel kienet il-kumpanija jisimha Zerni u mbagħad kienet il-Head Paraders. Hemmhekk kienet għajna kien ta' 15-16. Iva, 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 iva. Il-fiżiku tiegħu mill-ewwel għax inti l-ewwel fiżiku li tiegħu. Mbagħad il-karattru hux vera. Alright, alright, alright. X'hemm iktar Veronika. Daqshekk fuq l-imħabba dak kont nagħmel program sħiħ. Passjonali. Għax l-imħabba kollox, jekk ma tagħmel anke x-xogħol tiegħek bl-imħabba, jekk ma tagħmel xejn sew, wiex vera. Disfatti, ġieli kellek xi disfatta li forsi. Kulħadd ikollu disfatti fil-ħajja, ma nippruvaw mid-disfatti nitgħallmu u dawk id-disfatti indawruhom f'xi ħaġa pożittiva li tgħid darb'oħra dal-iżball għallimni biex darb'oħra noqgħod attenta aktar. Kultant anke intervista ġieli tgħid forsi dik il-kelma ma misniex etta. Aħjar għattek. Ġifieri ikunu disfatti żgħar ma jgħallmuk. Tajjeb, tajjeb, x'hemm iktar fl-Facebook qed hemm ħafna ħafna kurażijiet. Tlaqna, tlaqna. Ejja, rridu nagħmluhom kollha xorti, tħossok li inti xortik tajba. Jiena ma nassoċjax ruħi ma' xorti, xorti inti tagħmilha l-futur huwa dak li qed tagħmel llum. Li taħsad li tibni l. Ix-xorti inti tagħmilha, dak li qed niżra llum jien se naħsdu għada. Jekk nellum qiegħda sew, għada ħa naħsad frott sew, jekk nagħmel m'għamilx xi ħaġa ħażina, di xi ħaġa ħażina ħa tibqa' tgħawden ġo moħħok, ħa tibqa' tinkwetak u l-quddiem se taqta' l-ħażel li tkun għamilt. Jekk tagħmel it-tajjeb, taqta' tagħmel it-tajjeb. Dik ix-xorti, dik ix-xorti. Tkun fast u qed inħoss laħal li tirbaħ jiena. Tissir, kif inti fit tissir? Tissir kont diżastru immissa wara 34 sena sir ċef. Jiena smajt li fil-bidu ta' żwieġ. Bażwart ħafna. Darba miskien il-ġew il-patata l-forra għamiltilu bil-pitravi, l-laħam kollox viola ġi. Għalli da x'inhu vera li ġibbit xi ħobs. Kontu duħdu ħafna ħobs bil-ġobhom meta kont tagħmel xi waħed hekk. Għalli propjament. Maħfra, dik hija Veronika. Iva, jiena l-ewwel jgħaddili, jiena mara għajat malajn ir-rabja malajn ma mbagħad daqshekk għal dak il-moment u mbagħad naħfir malajn. Għalli ħares tibqa' ma taħfirx għax tibqa' staġnata mal-passat u ma' dak li tkun għamilt jew għamlulek. Mela, tkellem fuq it-tissier issa fuq il-mara bħala mara tad-dar in ġenerali. Fiex tħossok li taċċella l-iktar, fiex tħossok li inti tajba l-iktar. Fit-trabbija ta' tfal jiena tfal huma l-qalbi ħafna u set narġa' rabbija l-ura. Xek għax inti nanna wkoll. Nanna ta' tifla u jeda bħalissa qiegħda ngħix vera ħajja sabiħa ma' dit tifla u ma' normalment għal folja it-tfal.
mal edin jiexu, wieħed miżewġ u l-ieħor qed jgħix mal-partner, ġifri tnej m'għadhom xi dar, imma xorta huma parti minni li kuljum irid inkellimhom, kuljum irid nara x'sar minnhom, għadhom. Imma fiex tħossok illi hekk tmur tajjeb l-iktar apparti fi trobbija tat-tfal jiena pereżempju fil-modija, fil-ħażin tal-modija. Ara in ġenerali jiena m'għandix mara tad-dar imba. Ma tħobbx. Le, jiena d-dar ma tantx inħobb inżejjem pereżempju inħobb innadif iva. Imma l-aktar kif ngħixu bħala familja, mhux l-affarijiet ta' tiżjin u hekk. Fimt? Alright, ħana raw xem miktar mela għal Veronika. Ejra. Ejra. Ejra, ja. Xi ħaġa li l-bniedem għandu ġo qalbu, għax lejra t-tiskanta tibda anke meta tkun għadek baby. Tagħti preżent. Imma bejn. Ħadd mod jismani. Eħe. Il-ġew ma tgħix tiżgħira li ħe. Meta kont għadni żgħira xabba kont ngħid ħafna għal ġew, imbagħad tispiċċa lejra ta' u mbagħad tinbidelhom. Iġbri jek xaħat taħares ek darb tejleħ, xkien et tamil Veronika? Le, dak iż-żmien, u mux li nejr ħafna, taċ għanna dajem konna fuq il-palk, u jek inti ma tkunx tafda, ftit, importanti li kollok daċxejn. Mxek? Ma ftit ejra, zejra, ti tkun, xin karmet biex għanim ħabba. Min jgħi l-iktar? Ejra kontrollata importanti. Inti jgħu, min jgħi l-iktar? U kien jgħi l-iktar għalija. Iva? Imma jina u kien daċxejn ikbar minn jgħi l-ura kien jgħi naqra ktar. Mxek, mxek, mxek. Il-flus, kemm huma importanti il-flus? Zero dak, zero il-flus. Il-flus għandek bżonnhom ħafna l-flus, għandna bżonnhom ħafna l-flus. Imma fejn il-kuntentizza u fejn is-saħħa u fejn li inti kollok biberija u kif taqba' tgħid. Mhux bħal Karla mela, mhux bħal Nanna Karla. Nanna Karla le dik mhux jien, dik Karla. Le tajjeb, ħana raw xi hemm iktar ejja. L-aħħar ħartit aħna u l-ħartit sekondi. Biża, l-iktar ħaġa li tibża minnha. Mill-ġrieden ma. Ġieli rajt xi ġordi. Oh, Mejva, jew għax ammi kienet tibża mill-ġrieden u bqajt nibża minnhom jiena wkoll. All right, l-aħħar waħda kirurġija plastika, jkollok tagħmel kirurġija plastika x'tagħmel? Jkollok xi ħaġa li ddejjek, x'inhi? Ma nafx ta'. Skoda l-ħin, jew jiena jekk ikun hemm xi ħadd li vera għandu bżonn u li vera ma jkunx se. Jiena naqbel jekk ikun hemm xi ħaġa vera estrema li qiegħda ddejqek u qiegħda tniktak fil-ħajja u mhux qiegħda tħallik tgħix il-ħajja normali għaliex le. Mhux ħadd għandu il-kuntentizza tiegħu. Jekk hemm xi ħaġa vera. Imma jiena pereżempju għandi naqam nieħri kbir hemmhekk se jibqa' ta' mhux se nagħmel xejn. Ma tagħmlux. Tajjeb mela Veronika ma tagħmilx kirurġija plastika. Jiena nixtieq. U wissa għandi 50 trixi tidni nagħmel. Nibqgħu xejn xejn. Xejn xejn. Aħna nibqgħu hekk ħalli għax irbaħt l-ikla, ġifir ħalli nikli l-ikla mela, nishtiq nirringrazzi lil Roma Restaurant li tana l-ikla tajjeb, jaħan nibqgħu hekk niskopri iktar fuqek u nħallu sibtek speċjalità jum lajt fidejrajn tajjeb. Mela le. Komplejna waħna.